L-aħwa aħna bħala membri fil-Knisja ta' Kristu għandna sejħa minn Ġesu, għandna sejħa minn Alla illi nkunu xhieda tiegħu fuq din l-art. Qabel ma telaq lid-dixxiepli tiegħu qalilhom biex imorru fil-ġnus kollha biex ixandru l-Evanġelju, biex jagħmlu dixxiepli u jgħallmu dak kollu li għallemu. U wieħed lill-Knisja tiegħu li jibqa' magħna sal-aħħar. Ġesu sallum għalkemm l-apostli u d-dixxiepli bikrija telqu, sallum għadu magħna u ma ninsara kollha mad-dinja kollha biex inkomplu nwasslu il-messaġġ tiegħu lil-dinja mitlufa. Dan huwa l-mument tagħna. Din hija l-opportunità li għandna darba fl-eżistenza tagħna li nkunu x-xhud ta' Kristu illum f'pajjiżna. L-ewwel dixxiepli kif rajna llum ħassew il-bżonn li jitolbu lil Alla biex jagħtihom kuraġġ biex din il-missjoni li fdalhom iwettquha biex jitkellmu il-kelma tiegħu b'kunfidenza. Jalla aħna illum ikonna l-istess xewqa, l-istess talba bħalma kellhom huma. U jalla l-iskrittura li qrajna isservi biex il-mulej jagħtina dak il-kuraġġ li għandna bżonn biex inkunu xhieda tiegħu f'pajjiżna. Il-mexxejja Lut osservaw kemm Pietru u Ġwanni kienu kuraġġjużi meta affrontawhom. Aktar tard meta l-apostli marru lura fil-Knisja, il-Knisja għamlet prayer meeting. U f'dar il-prayer meeting ir-rikjesta prinċipali tagħhom kienet din biex Alla jagħtihom il-qawwa biex jitkellmu kelmtu bil-kuraġġ. U Luqa l-awtur tal-Atti tal-Apostli jgħidilna li jimtlew bl-Ispirtu Santu u xandru l-kelma ta' Alla bil-kuraġġ. Iva ħna wkoll għandna bżonn il-kuraġġ bħalma kellhom bżonn huma. Ejja nkunu onesti. Nibżaw kultant. Nibżaw anke min-nies. U jiena m'iniex inqas minnkom. Din mhix problema tagħna biss, hija problema ta' kulħadd, tal-insara kollha, f'kull żmien, f'pajjiżna, meta naqraw fil-Vanġelu ta' Ġwanni pereżempju. Madankollu ħadd ma tkellem fil-beraħ fuqu. Għaliex? Bdew jgħidu dan huwa raġel tajjeb, kliemu huwa kliem ta' awtorità, bdew jindunaw li Ġesu raġel speċjali. Imma ħadd ma tkellem fil-beraħ. Għaliex? Minħabba il-biża' tal-Lut. Aktar tard fl-istess Vanġelu jgħidilna li ħafna mill-kbarat ukoll emmnu fih. Tajjeb, il-kbarat il-mexxejja qegħdin jemmnu fih. Iżda minħabba l-Fariżej ma kinux jistqarruh biex ma jitkeċċewx mis-sinagoga għal darb'oħra. Għandek il-mexxejja qegħdin jemmnu ma qegħdin jibqgħu bħalqhom magħluq għax jibżgħu bil-konsegwenzi soċjali li jkeċċuhom mis-sinagoga. U sal-aħħar tal-Vanġelu wara dan Ġuseppi minn Arimatea, dan kien wieħed mis-Senedrin, wieħed mill-kbarat tal-Lut, billi kien dixxieplu ta' Ġesu, iżda bil-moħbi. Dixxieplu imma bil-moħbi. Dixxieplu imma ma jgħidx li hu dixxieplu. Dixxieplu imma meta jkunu fil-laqgħa tas-Senedrin ma jsemmix li huwa wieħed mid-dixxiepli mill-followers ta' Ġesu Kristu. Għaliex? Minħabba bil-moħbi minħabba l-biża' tal-Lut. Għal darb'oħra. Qed iżomm dan bniedem ewlieni, bniedem ta' stoffa, bniedem magħruf, imma moħbi fis-sigriet. Mhux sew. Minħabba l-biża' tal-Lut. Però hawnhekk imbagħad naraw kif f'dan il-mument talab lil Pilatu biex ineħħi l-ġisem ta' Ġesu. Issa ġih il-kuraġġ. F'dak il-mument propju ħareġ
U qal le, jiena lil Ġesu Kristu meta kulħadd warbu, meta anke l-apostli tiegħu telqu, meta kulħadd abbandunah, meta l-poplu ta' Iżrael kollu li tant għamillu ġid, Ġesu tant fejjaq nies, tant għallimhom, kulħadd telqu. Il-mexxejja tagħna kulħadd, imma jien f'dan il-mument irrid noħroġ u ngħid le, jien tiegħek. Ikunu x'ikunu l-konsegwenzi. U mar u talab lil Pilatu biex ikun jista' jagħti difna sura ta' nies lill-mallen tiegħu. Jalla ħra wkoll bħal Ġuseppi minn Arimatea noħorġu u nuru illi aħna tassew dix-xibli tiegħu. Għaliex nibżgħu min-nies? Jiena ktibtek araw id-doqx f'udnejkom dan li ktibt. Nibżgħu għax ma rridux noffenduhom. Ma rridux nantagonizzawhom. Ma nieħdux gost jekk jiksruna meta nkunu qegħdin inkellmuhom. Niddejqu mill-kritika, il-ħar sikra, ir-redikolu, l-istmerrija jew li jwarbuna u nitilfu l-ħbiberija tagħhom. L-aħwa anke fi żmienna issib min joffendu ruħu jekk mhux ukoll jakkużak li qed tgħid diskors ta' mibeda. Jekk inti sempliċement tajt illi żwieġ huwa rabta bir-raġel u mara tul ħajjithom kollha. Skont il-liġi ta' Malta jien bħalissa qiegħed nuri mibeda bħal dak li qallu għax nirrepeti dak li tajt l-Iskrittura li huwa veru jira qed nobgħod il xi ħadd ieħor. Jew għandi mqalliġ kien odju lejn xi ħadd u minnu. F'dinja wkoll ta' pluralizmu titqies intolleranti jekk mhux ukoll fanatiku jekk tajt illi apparti mill-fidi fi Kristu ir-reliġjonijiet kollha tad-dinja qegħdin iwasslu għat-telfien. Aħna wkoll għandna bżonn nitolbu it-talba għati lill-ilsiera tiegħek biex jitkellmu kelmtek bil-kuraġġ kollu. Ngħid qabel xejn x'mhux il-kuraġġ. Imbagħad inħarsu lejn x'jagħmel id-diskors tagħna kuraġġjuż. Però l-ewwel x'mhux il-kuraġġ. Il-kuraġġ mhux nuqqas ta' għaqal. Immaġinaw xi ħadd li qiegħed jagħmel pittura. Dan ma jaqbadx iż-żeba' u jitfaħħa bla doċċ fuq it-tila. Artist ta' stoffa jiddiżinja dak li qed ipinġi. Juża l-iskur fejn hemm bżonn juża l-iskur imma mbagħad juża wkoll iċ-ċar u l-kuluri sbieħ biex imbagħad jifforma l-istampa li qed ipinġi. Il-Kristjan ukoll isawwar il-messaġġ tiegħu. Juża l-iswed, jitkellem fuq id-dnub, fuq l-errur, fuq il-ġudizzju, fuq l-infern, imma mbagħad ukoll juża l-abjad u s-sabiħ bil-kulur tal-żbuħija ta' Ġesu Kristu u l-maħfra ta' dnubiet għal dawk kollha li jindmu jersqu lejh. Iva, li tkun koraġġjuż ma tfissirx li tkun negattiv, imma li xandar il-messaġġ kollu bis-sabiħ u bl-ikraħ, bl-iswed u bl-abjad li semmih tiegħek. Il-kuraġġ mhux ukoll nuqqas ta' biża'. Meta nkun qiegħed illaqam xi tifel imfarfar, tarah qed jibża'. Imma mbagħad għandek żewġ tipi ta' tfal, hemm dak illi jibża' u jitwerwer u jippanikjalek. Mbagħad għandek ukoll dak li qed jibża' ma joqgħod hemm sod. Jikdem xoftej u joqgħod hemm biex tagħtih il-labra. U lil dak nagħtih sticker. I was brave at Dr. Joe today.
mhux għax ma beżax, imma li minkejja l-biża għamel dak li kellu jagħmel. Jiena jaffaxxinani dak li qal Pawlu lill-Korintier, qalilhom jien kont magħkom bid-djufija u bil-biża u b'ħafna trijiet. Pawlu, innotaw ta' djufija, biża u roda. Meta mar ixandar lil Ġesu f'Korintu. Imma xiex? Kellu żewġ options. Il-biża seta' qal leta jiena hawnhekk ma rridx niġi f'din il-belt, din hija l-aktar belt ħażina li hawn fil-wiċċ tad-dinja, intlaqt lem. Seta' għamel hekk? Le, minkejja l-biża jien bqajt magħkom u xandrilhom l-Evanġelju. M'hemmx għalfejn inneħħu l-emozzjoni mela aħna statwi. Naqra emozzjoni, naqra biża ma jimpurtax. Imma tkellem xorta. Hemmhekk tkun turi li inti bniedem koraġġjuż. Il-kuraġġ lanqas huwa arroganza jew goffaġni fil-mod kif inti titkellem ma' ħadd ieħor. L-Apostlu Pietru jfakkarna biex meta nagħtu tweġiba għal dawk li jistaqsuna dwar it-tama tagħna, raġuni għat-tama tagħna, aħna nagħmlu hekk u jsemmi żewġ kelmiet, ġentilezza u rispett. Ġentilezza u rispett. L-istampa li tiġini f'moħħi huwa neurosurgeon. Is-CT scan wera li fil-moħħ hemm tumur qed jikber. In-neurosurgeon jiftaħ ir-ras, jaqbad l-iskejp il fidu. U b'kuraġġ kbir, għax irid ikollok kuraġġ ta' sur biex tmiss il-moħħ tal-bniedem. Imma b'delikatezza kbira u b'attenzjoni kbira jaqta' barra t-tumur u joqgħod attent li ma jagħmilx ħsara lill-organu tal-moħħ. Meta qegħdin inkellmu lin-nies, irridu nkunu ġentili, irridu nkunu rispettużi lejhom, illi fil-waqt li qegħdin nippruvaw noftmuhom mill-iżbalji tagħhom, mill-errur tagħhom, aħna ma nantagonizzawhomx għal xejn kontra l-Evanġelju, imma nurruhom bil-ħeġġa tagħna, bl-imħabba tagħna, illi aħna rridulhom il-ġid u nagħtuhom dik l-informazzjoni tal-Evanġelju biex permezz tagħha ikunu jistgħu jikkonvertu. So, il-kuraġġ mhux nuqqas ta' għal mhux nuqqas ta' biża' u żgur mhux arroganza u guffaġni. Ma nkunu qegħdin nagħmlu pjaċir lil ħadd, jekk sempliċement ejja ngħidu lil ħbiebna Kattoliċi nurruhom l-iżbalji li hemm fit-teoloġija tagħhom u fl-istorja tagħhom tal-Knisja Kattolika u l-affarijiet koroħ li hemm u dan xi tkun tajtu? Tkun xandart l-Evanġelju b'dak il-mod? Le. Bniedem ma titimawx jekk sempliċiment toħodlu l-ikel ħażin li għandu. Jekk hemm bżonn iva kultant trid tuża l-argument u tirraġuna miegħu u turih l-iżbal, imma bl-intenzjoni waħdanija li inti tagħtih il-verità, għax bil-verità ħa jikber, bil-verità ħa immantni ruħu. X'inhu l-kuraġġ mela? Il-kuraġġ huwa jiena ktibt hekk ara meta b'rispett u għaqal minkejja kull emozzjoni ta' biża' xorta tiftaħ ħalqek u titkellem il-messaġġ ċar u tont. Anke jekk ma jdoqx għal widnejn l-udjenza tiegħek, jew jekk int tidher ikraħ, imma titkellem xorta għax konvint illi l-messaġġ tal-Evanġelju huwa veru u meħtieġ għal ġid tagħhom. Il-kuraġġ huwa meta b'rispett u għaqal minkejja kull emozzjoni ta' biża' xorta tiftaħ ħalqek u titkellem il-messaġġ ċar u tont, anke jekk ma jdoqx widnejn l-udjenza jew jekk inti tidher ikraħ għax konvint li l-messaġġ tal-Evanġelju huwa veru huwa meħtieġ għal ġid tagħhom. Nixtieq naqralkom żewġ kwotazzjonijiet
prayer request tal-Apostlu Pawlu, waħda lill-Efesin u l-oħra lill-insara ta' Kolossi. Fit-tarf taż-żewġ itri tiegħu talabhom biex jitolbu għalih u qalilhom hekk. Itolbu għalija sabiex jingħatali d-diskors fil-ftuħ ta' fommi ħalli narraf bil-kuraġġ il-misteru tal-Evanġelju li għalih jien ambaxxatur bil-ktajjen sabiex nitkellem bil-konfidenza bħalma jeħtieġ li nitkellem. U t-tieni tixbaħa ħafna innotaw. Itolbu fl-istess ħin għalina wkoll sabiex Alla jiftħilna bieb għall-kelma ħalli nitkellmu il-misterju ta' Kristu li minħabba fih ukoll ninsab marbut. Itolbu sabiex niddikjarah ċar bħalma jeħtieġ li wkoll nitkellem. 4 affarijiet. Waħda, itolbu ħalli Alla jiftħilna bieb għall-kelma biex jagħtina l-opportunità. Ejja nitolbu biex Alla jiftaħ lilna bieb ta' opportunità għall-kelma. It-tieni, ħalli nitkellmu l-misteru ta' Kristu. Xogħli mhux li noqgħod nitkellem fuq il-politika, jew fuq l-isports, jew fuq affarijiet li naf li għaddejjin fil-pajjiż. Jiena xogħli hu li nitkellem il-misteru ta' Kristu, li ninxandari Kristu, l-Evanġelju. Jiena ambaxxatur, jiena kont mibgħut minn Alla biex inxandar l-Evanġelju. Dan huwa d-dmir tiegħi. It-tielet, li minħabba fih ukoll ninsab marbut, jew fl-oħra jgħid fil-ktajjen. Notaw kif minkejja ngħidu kif inhi. Ejja ngħidu li nisemgħu li Anthony Green, il-missjonarju fil-Peru, kien arrestat. X'nitolbu l-ewwel ħaġa li ħajdu intom? Kun onest. Biex jeħles. Biex jeħles bil-ħabs. Biex jeħelsuh biex ma jibqax arrestat. Pawlu għalilhom le, ma talabhomx biex jinħeles mill-ktajjen. Talabhom biex il-kelma ma tkunx ikkatenata, biex l-Evanġelju ma jkunx marbut. Kien jimporta wisq iktar illi l-kelma toħroġ hemm barra milli hu joħroġ minn dak il-kanċell u jitlaq isib il-libertà personali għalih. Innotaw li Pawlu ħallas prezz. U ejja ma nkunux beżżija tant li maħniex lesti li nsofru ftit. Jew wisq skont kif rid Alla biex inxandru l-kelma tiegħu. U r-raba ħaġa li jgħid, itolbu sabiex niddikjarah ċar. Bħalma jeħtieġ li nitkellem. Dik hija l-kelma, l-key word. ċar. Ma noqgħodx indur mal-lewża. Ma noqgħodx imbenġilha, ma noqgħodx nikkomplika l-affarijiet żejjed. Jiġini f'moħħi Ġwanni l-Battista. Erodi s-Sultan kien ħobb jisemgħu Ġwanni kien imur jipritkalu. Però Erodi kellu bżonn jisma' xi ħaġa. U Ġwanni ma qadx idurlu, qallu mhux leċtu għalik ikollok lil Mart Huk. Se ta' pritkalu ħafna affarijiet sbieħ mill-Bibja u fuq l-istorja ta' Iżrael u kif Alla ħeles mill-Eġittu lill-poplu tiegħu u fuq Alla ta' ġustizzja u Alla li ħobb l-armonija fil-familji tara bla bla bla. Le. Kellu bżonn jisma' messaġġ wieħed. U Ġwanni l-Battista qalilu straight and plain. Hemmhekk titlob kuraġġ. U hemmhekk ukoll minħabba fekk imbagħad ħallas prezz Ġwanni l-Battista għax tkellem b'mod li jiftiem. Pietru u Ġwanni fil-istorja tagħna wkoll rew kuraġġ. Iftakru dawn kienu arrestati u bniedem tarrestah ġibu naqra fuq xortu. Jien qatt ma kelli l-esperjenza nkun arrestat, imma nimmaġina jiena ċertu arja żejda li jkollok. U quddiem min ġew miġjuba quddiem xi imħallef ġust. Quddiem is-Senedrin l-istess klikka ta' nies illi xahrejn qabel kienu kkondannaw il-Ġesu għall-mewt. U semmuma qudiemhom. U dilek minn moħħok dak li ġara lill-mallem tagħna xahrejn ilu naħseb mislinna. Minkejja dan Pietru tkellem. Pietru feta fommu u qalilhom
lil dan Ġesu intom qtiltuh. Dak kellhom bżonn jisimgħu li huma kienu dawk li qatlu il-Messija. Ħibsa biex tgħid lil xi ħadd li jint qattil, aħsub ara li tgħidlu li jint qtilt il-Messija ta' Iżrael. Xandrulhom li Alla qajmu mill-imwiet, ġifieri intom qtiltuh imma Alla qajmu mill-mewt, Alla mhux jaqbel magħkom. U xandru l-qawmin mill-imwiet lis-Suddiċej li ma kinux jemmnu fil-qawmin mill-imwiet, imma dik kellhom bżonn jisimgħu. U li fl-aħħar urew kuraġġ meta ipproklamaw li Ġesu bħala l-uniku tama ta' Iżrael m'hemmx isem ieħor mogħti taħt is-sema li bih irridu nkunu salvati kemm aħna u kemm intom. U meta mbagħad għeddewhom biex ma jitkellmux f'isem ta' Ġesu, Pietru u Ġwanni urew l-intenzjoni sħiħa tagħhom ta' diżubbidjenza ċivili li mhumiex se jinsemgħu minnha, li huma ħajibqgħu ixandru l-Ġesu. Dik turi kuraġġ. Għaliex kellhom dal-kuraġġ? L-ewwel nett għax kellhom l-Ispirtu Santu. Pietru mimli bl-Ispirtu Santu qam u tkellem. Ġesu kien wiegħed lid-dixxiepli qabel ma tela lura lejn is-sema qalilhom intom se tirċievu s-seta meta jiġi l-Ispirtu Santu fuqkom u tkunu xhieda tiegħi kemm f'Ġerusalemm u fil-Ġudea kollha, is-Samarija sa tru fl-art. Għaliex ġie l-Ispirtu Santu f'Pentekoste fuq il-Knisja Bikrija? Ġie biex jagħtihom is-seta biex ikunu xhud tiegħu. U hawnhekk qegħdin naraw eżempju ta' Pietru u Ġwanni quddiem is-Senedrin. L-istess Spiritu Santu li aħwa nfakkarkom huwa l-Ispiritu Santu li hemm jammar fina. Kuraġġ għax kienu konvinti mill-kommissjoni divina li rrid ngħidu dan. Li huma kienu jafu li dak li qegħdin jgħidu mhux sempliċement qamu filgħodu qalu llum sa morru nitkellmu fuq x'issa nitkellmu, le, dan kienu mibgħuta minn Alla. Mhux għażla tagħhom, imma kienu msejħin appuntu biex ikunu x-xandara tal-kelma ta' Kristu. Meta xi ħadd messaġġier jintbagħat ejja ngħidu minn Kastilja biex imur f'post ieħor iwassal messaġġ, xogħlu hu li jmur u jieħu l-messaġġ mibgħut lilu, mogħti lilu biex iwassal ħadd ieħor. Mhux se joqgħod jgħid imma dan ma joġobnix, dan ħajħdu għalihom, dan ħanbiddilha ftit. Le, inti messaġġier mibgħut biex twassal il-messaġġ. U huma kienu jħossuha din l-obbligu tagħhom. Jekk hu sewwa quddiem Alla nisimgħux minnkom, li ġifieri nieħdu l-ordni tagħkom, aktarx milli minn Alla iġġudikaw intom. Aħna ma nistgħux ma nitkellmux. Għaliex ma nistgħux ma nitkellmux? Għax kien Alla. Aħna qegħdin nisimgħu minn Alla meta qegħdin inxandru li Ġesu. Konvinti mill-Kommissjoni Divina, kienu wkoll konvinti mill-għanijiet sovrani tal-Alla li jinkludu t-tbatija għall-poplu tiegħu. Kienu konvinti illi Alla fil-pjan tiegħu jinkludi t-tbatija fil-poplu tiegħu biex tixxandar il-kelma. U qalulu talbu u issa sit ħares lejn it-teddid tagħhom u għati lill-irsiera tiegħek biex jitkellmu kelmtek bil-kuraġġ kollu. Ħares lejn it-teddid tagħhom qalulu lil Alla, jekk aħna nkunu meddin minn persekuzzjoni, minn ħsara, x'ikun it-tentazzjoni tagħna f'mument bħal dak? Illi għajnejna ma nibqgħux iffukati fuq ix-xogħol tagħna bħala messaġġiera. Imma nduru u nħarsu lejn minn fejn ġej it-teddid. U b'dan il-mod nitilfu l-focus tal-iskop tagħna. Imma huma qalulu le, aħna ma nistgħu noqogħdu nħarsu lejn min qed jgħid. Dak ħarishom int. U sit ħares lejn it-teddid tagħhom. Hu ħsiebhom. Lilna tina li nitkellmu l-kelma x'dak huwa x-xogħol tagħna. U fit-talba tagħhom fakru lilhom infushom kif Alla lil Kristu meta ġie fid-dinja kulħadd dar kontrih.
u Erodu, u Pilatu, u nies ta' Iżrael, u l-Ġentili. Imma f'dan kollu ma qalux ara miskin xiġralu Kristu. Qalu f'dan kollu l-anijiet u l-iskop tiegħek għal Kristu twettqu. Huma li qegħdin jaraw lilhom infushom bħala dixxipli ta' Kristu, qegħdin jaraw kif huma wkoll huma msejħin biex ibatu għalih. Fix-xandir tal-kelma, kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu, tkunux intimidati f'xejn mill-opponenti tagħkom. Għax lilkom hu moti b'xejn għal Kristu. Mhux biss li temmnu fih, imma wkoll li tbatu għalih. L-aħwa kien moti privileġġ lilna li nemmnu fi Kristu. L-fidi kienet mogħtija lilna. U t-tieni privileġġ li tagħna Alla, illi għall-isem ta' Kristu aħna wkoll inkunu lesti li nbatu. Kienu wkoll konvinti mill-verità tal-Evanġelu. L-Lut qalulhom ma nistgħux ma nitkellmux dwar il-ħwejjeġ li rajna u smajna. Intom qegħdin tikkmandawna nagħmlu l-impossibbli. Li ma ngħidux li hemm hawn min, imma aħna l-Ġesu rajnieh, missejnieh bidejna, kilna miegħu. Kif nistgħu ma nitkellmux dak li nafu li huwa veru? Illi dan miet 3 ijiem fil-qabar, qam mill-mewt, tela lura lejn is-sema. Din hi l-verità illi aħna għandna bżonn nisemgħu. U aħna ma nistgħux ma nitkellmux dak li aħna konvinti minnu li huwa veru. Jiena kelli l-opportunità tul il-karriera tiegħi nagħti aħbarijiet sbieħ u aħbarijiet koroħ lill-ġenituri tat-tfal, pazjenti. Ġieli poġġibli qiegħda madwar mejda tgħidilhom iddispjaċini, is-CT scan wera illi t-tifel tagħkom għandu tumur. Tajli ma xitik li tgħidulhom ħwejjeġ bħal dawk. Jekk xejn hija vera. Sfortunatament. Imma vera. Huma għandhom id-dritt ikunu jafu l-verità. Li kienet tagħmel li ħajti ftit iktar faċli u li nitkellem b'aktar konfidenza kienet jekk nkun naf li dak it-tumur jew dik il-lukemja li għandu hija kurabbli. Għax fuq id waħda ngħidulhom isma' dispjaċini t-tifel għandu marda serja, u fuq id l-oħra ngħidulhom mill-ewwel imma hemm kura għalija. Għalhekk huma kienu wkoll konvinti mill-ħtieġa tal-Evanġelju m'hemm salvazzjoni f'ħadd ieħor għax m'hemm ebda sem ieħor moti taħt is-sema fost il-bnedmi li bih jeħtieġ inkunu salvati. Il-messaġġ tagħna fl-aħħar mill-aħħar huwa wieħed pożittiv, wieħed sabiħ, Vanġelu għandna, aħbar tajba mhux aħbar kera. Mela jekk nafu li hija vera u jekk nafu li hija tant utli, tant ta' benefiċċju għas-semmija tagħna, kif nistgħu ma nitkellmux, kif nistgħu ma ngħidu xejn. L-aħwa biex nikkonkludi, mhux kull nisrani huwa imsejjaħ biex ikun apostlu, bħalma kienu Ġwanni u Pawlu. Infatti, ħadd minnhom huwa msejjaħ biex inkun apostlu. L-apostli kienu numru limitat ta' nies msejħa apposta biex ikunu xut tal-qawmien ta' Ġesu Kristu. Kienu l-pedament tal-Knisja. It-tagħlim tagħhom kien it-tagħlim li fuqha ħasserraħ il-Knisja ta' Ġesu Kristu. U Alla tuhom ukoll sinjali tal-apostli biex jidentifikhom, biex jagħti prova li huma tassew u l-messaġġ tagħhom huwa il-messaġġ tal-Alla għad-dinja. Dak l-affarijiet diġà seħħew. U l-messaġġ tagħhom huwa issa imniżżel bl-iswed fuq l-abjad fil-ktieb tal-Patt il-ġdid. Le maħniex apostli, imma għandna l-istess messaġġ tagħhom. U d-dinja għandha bżonn tisma' l-istess messaġġ għax għandha l-istess bżonn. U l-istess grazzja tal-Alla, u l-istess Ġesu Kristu, u l-istess indiema maħfra ta' dnubiet fissu. Ngħid jiena laqqas huwa kulħadd imsejjaħ biex ikun predikatur biex jitkellem fil-pubbliku, mhux kulħadd għandu din is-sejħa. Imma kull nisrani hu imsejjaħ biex ikun xut ta' Kristu kemm b'emilu u kemm bil-kelma tiegħu, u dan ukoll jitlob kuraġġ.
Meta tiġi dik l-opportunità li xi ħadd isaqsik dwar it-tama li hemm fik, allura mbagħad kun les biex twieġbu dejjem bil-ħlewwa, bil-ġentilezza u b'rispett. Però wkoll żommu f'moħħkom li aħna ġisem wieħed bħala Knisja aħna niffunzjonaw flimkien. Anke jekk messaġġ ġie ippubblikat fuq YouTube u qegħdin jisimgħuh, forsi mhux inti l-kelliem, imma dak huwa il-frott ta' din il-Knisja. Ejja naħdmu flimkien kif qegħdin nagħmlu. Ejja fuq kollox nitolbu għal xulxin. U nitolbu għal dawk li huma fdati li jxandru l-kelma. Għaliex faċli wkoll li jien inkun intimidat u ma nitkellemx ċar kif għandi nitkellem. Ejja nitolbu biex Alla jagħti dak l-Ispirtu jimlina bl-Ispirtu biex inxandru il-kelma tiegħu. Kuraġġ. Pietru ftit xhur qabel wera li kien beżżieħ. Issa biqlubija kbira qed ixandar il-Kristu. Qabel twerwer minn din it-tfajla li ġiet tistaqsih inti kont wieħed minnhom, le mhux jien, żgur mhux jien, naħlef. U jiġħad li jaf li Kristu. Issa mimli bil-kuraġġ qiegħed jistqar lil Kristu quddiem Iżrael u l-mexxejja tagħhom. L-Ispirtu bidel lil Pietru, l-Ispirtu jibdel lilna wkoll. Ejja aħna wkoll mad-dixxiepli bikrija intennu l-istess talba minn qalbna lil Alla u ngħidulu agħti lill-ilsiera tiegħek biex jitkellmu kelmtek bil-kuraġġ kollu. Amen.